Buonasera, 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 nispera li tinsabu tajbin, nispera illi u koll ħattu pjaċir taraw il-loba bħalma ħattu pjaċir nara il-loba jiena Inter tlieta Lazio xejn u kif etna u koll fit-tema ta' dan il-programm dina kienet passiġġata fid-deżert. Loba tranquilla, loba relax, oħra wara li rajna mal-Monza l-ġimgħa li għaddiet, logħba fejn l-Inter tista' tgħid iddominajna l-logħba dar kalma u b'iktar tranquillità. Kif konna wara kollox mistennija nagħmlu matul dan 90 minuta li għadna kemm rajna. Inter li bdejna bil-formazzjoni titolari bħalma kien mistenni li jsir għax jien din it-tazza irrida bis-saħħa. Għal daqstant dan kien il-formazzjoni li kellu joħroġ biha Inzaghi illum u anke nhar it-tnejn qed nistenna li noħorġu fuq il-tim u fuq it-tnejn qed nitkellmu. U llum rajna ħafna one-touch football, kontrattakki, passaġġi. Logħba offensiva kif għandha tintlaq. Minkejja naħseb l-unika nota negattiva illi għandi x'nirrimarka llejla il-fatt illi tlifna ħafna blalen. Fil-fatt fost in-noti li għandi jien hawnhekk ktibt Bella ma sprekona ħlejna ħafna chances, speċjalment fl-ewwel taqsima, imma mbagħad tal-grazzja tal-logħba maret fejn kif kellha tmur. Skurjaw Turam Çalhanoğlu minn penalty u Frattesi. Turam li der ukoll viċin kemm il-darba li skurja qabel ma fetaħ il-kontijiet. Lautaro llum ma skurjax imma ġab penalty u ukoll ħadem ħafna t-tim fil-fatt kieku kelli nagħti il-paġelle illum il-Lawti intih vot 6.5 mill-inqas. Frattesi li bħas-soltu jidħol ħansejjaħlu s-super sabtana ħa. Għad Frattesi qed jagħmel diversi goals qawwija wkoll. U nixtieq li għandu żjed spazju fit-tim imma Inzaghi nafu kif jirraġuna jemmen b'dak il-grupp ta' players u s'issa l-ground qed tieħ volli ma nistgħux ingergru. Il-penalty kien li minnu ġi il-gowl ta' 2-2. Fil-fatt qed nara l-kumment ta' Mario Calleja dan x'kien tagħkom wieħed illum. U se nwieġeb sew lil Mario u sew lil ħabib tiegħi supporter ta' Napoli illi prattikament ilu li ddikjara gwerra kontrija mill-ewwel tas-sena Sasha Sklivaknotis. Darba ma naħsibx li kien hemm xi dubju fuq il-penalty, issa jekk intom għandkom xi dubju jew rajtu xi irregolarità fil-penalty, ma nafx. Probabbli kontu qed taraw xi logħba oħra, ma jiena fil-fema tiegħi il-kuntatt bejn Pedro u Lautaro kien hemm, la kien hemm il-kuntatt mela l-penalty kellu jingħata. Issa jekk qed ituna penalty kull logħba sinjal li għax qed ikun hemm għalfejn jingħataw il-penalties kull logħba. Issa jekk min-naħa l-oħra dejna mhijiex qed togħġobkom, Sur Gawċi u Sur Sasha, deal with it. Imma jekk il-penalty jekk kien fawl, ovvja li trid tagħtih il-penalty. U naħseb illi irrispondejt liż-żewġ sinjuri tagħna. Kummenti oħra, Simon Attar, Campaign Football, 100% naħseb illi llum labna futbol sabiħ kontrollajna bat insomma t-tini bdejna kontrollaw il-logħba. Il-logħba ukoll Manuel Gawċi logħbuha perfetta mit-tim speċjalment f'nofs il-ground. Barella l-player of the match, Barella li wkoll laqat il-minduda kien żventurat li ma skurjax illum.
Ifhem, kollox ma kollox, mhux li għandi xi ħafna xi nżid, William impeccabli, grazzi għar-ragazzi, issa għandna Infatti Jason Camilleri taħt tweġib oħra tajba lil daw il-haters tagħna jekk mhux penalty dak mela kif ikun penalty taf x'inhu żgur. Li rid joqgħod jagħti l-VAR biex jagħti l-penalty li kien ċert. Illum rajna naqwa l-Inter tal-istaġun sassa naqbel miegħek Jason. Stajna rbaħna b'ħafna iktar goals. Naqbel miegħek ukoll Jason. Illi dan imma ejja nikkuntentaw bit-tlieta li tajna. Aħna l-importanti Jason bħalma dejjem ngħid li niskurjaw wieħed iktar mill-avversari. Issa kien irna x'bina niskurjaw iktar. Tant Omelio imma l-importanti li għaddejna. Issa, ksibna jmur u ħarsibna jmorru fuq il-loba kruċjali u deċiżiva li għanna nhar it-tnejn li ġej kontra Napoli, illi wara kollox huma iċ-champions, voldiri irridu nittrattawhom bir-rispett li għandna nittrattawhom. Messaġġ lil dawk is-supporters Naplitani illi diġà huma lesti għalija. Jiena ukoll lest għalikom voldir jekk tirbħu ejjew u ejjew, m'għandi ebda problema niddialoga magħkom, naf li forsi irrabjati miegħi iktar milli mat-tim tiegħi fuq ċertu unuri illi tajna fl-aħħar tas-sena, imma diġà qed nafżakom minn issa illi dalwaqt ser ikolkom l-opportunità ssemmaw leħinkom kif suppost waqt wieħed mill-programmi tagħna ta' botta u risposta fejn se nitfastedina il-klan Naplitan lokali li nispera li jaċċetta bħalma dejjem għamilna xina wara kollox m'għandi ebda intenzjonijiet ħżina magħkom in-Naplitani mill-bqija. Nispera li tkun logħba sabiħa bejn tim champion tal-Italja u l-holders tas-Super Cup u r-rebbiħa tal-Koppa Italja, logħba kif għandha tkun u logħba li għandha tkun reklam denju għal futbol Taljan u minnu l-aqwa iħawel. Volderina minnaħa tiegħi naf li forsi minnhom se taċċettawha ma l-itta l-ħbiberija lejkom is-supporters Naplitani diġà qed nestendija minn issa. M'għandix ħafna xi nżid. Lili terġgħu tarawni nhar it-tnejn. Infakkarkom ukoll li dan il-programm minn hawn ftit ieħor ser ikun fuq il-YouTube għal daqstant tinsewx tidħlu hemm tafsu subscribe ħalli ma titilfu ebda mill-programmi li ser ikollna. Issa il-programm li jmiss ser ikun nhar il-ħadd fit-8 u nofs il-programm Mix Zone mal-YouTubers tagħna. Jidhirli li nhar il-ħadd imiss il-Kert il-Magri tal-Milan u Karl Parnis ta' Roma li taraw nitnej bil-lej wara s-Super Cup. Mbagħad nitkellmu hemmhekk bil-libertà kollha. Il-weekend it-tajjeb ħbieb, ħudu ħsieb u sempre Forza Inter.